Fis-snin design kien jagħmel parti mill-grupp popolari Boyzone, f'epoka meta l-hekk imsejħa boybands kienu popolari immens. 20 sena wara, is-sibt filgħodu, il-kantant Ronan Keating niżel Malta bħala solist għat-tielet darba, l-ewwel darba fl-2010 u mbagħad fl-2012. Bit-bissima fuq wiċċu l-ajruport ta' Malta, Keating jgħid li jinsab ħerqan li rritorna f'pajjiżna. It's great to be back in Malta. It's been too long. Beautiful, beautiful country. My good friend Russell Crowe spent a lot of time here shooting Gladiator, and he told me to say hello to everybody. He misses you. Il-kantant ser kunu tikanta laqwa suċċessi mir-repertorju tiegħu inklużi When You Say Nothing at All, Life is a Roller Coaster, u If Tomorrow Never Comes. Keating għalma TVM News li fil-ħin liberu tiegħu hemm post partikolari li jixtieq jerġa' jżur. Well, the old town is beautiful, so spending some time there would be great. Ronan Keating sejħu lill-udjenzi fuq vjaġġ mużikali mimli bl-imħabba, repertorju li se jqajjem nostalġija u memorji ta' mumenti eżis. TVM News taqsal il-Keating jekk għandux kanzunetta favorita kemm tiegħu u kemm tal-fans tiegħu. I don't know. Life is a roller coaster, maybe. Yeah, maybe. I don't know. Thanks, guys. Bye-bye.